Għaddej ġmielu x-xogħol fuq il-proġett li se jara faċilità ġdida s-Servizz Nazzjonali ta' Trasfużjoni tad-Demm b'investiment ta' 30 miljun euro. Dan il-proġett qed jitwettaq mill-Fondazzjoni għas-Servizzi Mediċi flimkien mas-Servizz Nazzjonali ta' Trasfużjoni tad-Demm u mistenni joffri servizzi ġodda mill-faċilità l-ġdida. Fi żjara li għamel il-Ministru għas-Saħħa ntqal kif dan iċ-ċentru se jappoġġja l-introduzzjoni ta' servizzi ġodda li se jippermettu l-iżvilupp ta' strateġiji terapeutiċi ġodda bħal laboratorja li proċessar tad-demm, it-testjar tad-demm, mikrobioloġija u l-kontroll tal-kwalità kif ukoll faċilitajiet li jippermettu manipolazzjoni taċ-ċelloli. Is-servizzi l-ġodda se jinkludu wkoll faċilitajiet ta' tissue typing, servizzi bankarji taċ-ċelloli staminali u tal-mudullun. It-tissue typing jintuża biex iqabbel pazjenti u donatur għat trapjanti tad-demm tal-mudullun jew tal-kurdun. Il-Ministru ġewwa Tjena Bella stqar kif il-maġġoranza assoluta tal-fondi tal dan il-proġett huma fondi Ewropej. Il-proġett tal-Bank tad-Demm u tessuti bioloġiċi ġewwa San Ġwan qiegħed jieħu sura ġmiela. Dan huwa proġett ta' 30 miljun euro, 25 minnhom mir-Recovery u Resilience Fund fondi Ewropej. Aħna qed nistennew li dan il-proġett jitlesta u jiġi handed over l-aħħar quarter tas-sena li ġejja.